down, and oh my soul so weary. When troubles come and my heart burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. Nil-għawkom, eżiz telespettaturi ta' Habejtek. Għal dan il-programm ieħor u programm interessanti. Infatti, illum il-ġunata bħalsad naħseb f'daw l-10 snin issa u fuqhom kemm rajna testimonjanzi ta' nies hawnhekk fostna, kemm rajna smajna stejjer u verament kemm aħna poplu mbierek li nistgħu nirċievu din l-aħbar propju fid-djar tagħna. Meta nisimgħu kemm hu kbiru l-mulej u l-eġubijiet li l-mulej jagħmel kontinwament jum wara jum. U meta naraw li meta vera persuna jiltaqa' ma' Ġesu Kristu u jkollu inkontru ħaj, kif ħajtu verament inbidel. Fit-tieni Korintin, kapitlu 5, vers 17, tistgħu tfittxuha fuq l-iskrittura kemm il-darba żgħinha magħkom di, u bil-forsi kolli nużaha għax tapplika meta bniedem jintaqa' ma' Kristu. Fit-tieni Korintin, kapitlu 5, vers 17 tgħidlek, meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, dan isir kreatura jew ħolqien ġdid. Isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal ġdid. Mbagħad vers 18 tgħidilna u dan kollu issa, dan kollu li huwa ġdid ġej minn Alla. Fil-Ġwanni kapitlu 3, Ġesu jitkellem ma' raġel religjuż, raġel twajjeb, raġel tajjeb, però raġel għadu midneb u għadu taħt il-ħakma ta' d-nub u s-saħta ta' liġi. U Ġesu jkollu inkontru da' ma' dar raġel f'nofs ta' lejl u dar raġel jgħid li l-mulej mallem mulej. Ma' aħna nafu li inti ġejn minn Alla. Għax li kieku aħna ma narawx is-sinjali li Alla jagħmel miegħek u li inti tagħmel li kieku Alla mhux miegħek. U Ġesu qal lil Nikodemu tassew tassew ngħidlek Nikodemu li jekk bnejdem ma jitwilidx minn ġdid ma jistax jara s-saltna tal-Alla. U Nikodemu għal ewwel ma femux, għallu kif jista' jkun bniedem jerġa' jitwieled minn ġdid, jerġa' jidħol f'ġu f'ommu u jerġa' jitwieled. U Ġesu qallu għal Nikodemu. Allu l-kliem qed ngħidlek jiena mhuwiex kliem għal bniedem li jifhem dawn l-affarijiet bil-moħħ naturali, imma dawn huwa kliem li l-bniedem jista' jifhmu biss jekk jifhmu bl-Ispirtu u bil-revelazzjoni tal-Ispirtu Santu. Għax kull min jitwieled mill-ġisem imut, imma min jitwieled mill-Ispirtu jibqa' jgħix għal dejjem. Min jitwieled mill-ġisem imut fil-ġisem, min jitwieled fil-Ispirtu ma jmut qatt fil-Ispirtu. Dak huwa kliem Ġesu. U f'dan il-programm aħna naraw nisimgħu nies tax jgħid il-mulej u naraw testimonjanzi u xhieda ħajja ta' meta persuna tiltaqa' ma' Kristu. Minn hawn ftit ieħor nintaqa' ma' persuna li hija persuna li wiċċa mhux ġdid fuq it-televiżjoni Maltija, però qabel ma nagħmel hekk nixtieq insellem it-telespettaturi nirringrazzjakom li ġimgħa wara ġimgħa jum wara jum intom tkunu ssegwu dal-programm ta' Habejtek. U grazzi ta' bosta minnkom li tibgħatu messaġġi ta' inkoraġġiment. Ħafna minnkom nista' ngħidilkom li bosta numru kbir ta' nies madwar Malta bagħtu biex jirċievu dan il-ktieb, il-weda tal-Ġesu Kristu. U nħeġġek jekk inti għadek qatt ma rċevejtu dal-ktieb, il-weda tal-Ġesu Kristu, biex inti tibgħat għalih u aħna nibgħatulek fil-posta b'xejn. Kull m'għandek tagħmel ibgħat ismek u kull jomok u l-indirizz. Dan il-ktieb jitkellem kif inti jista' jkollok il-ħajja ta' dejjem, kif titwieled minn ġdid, ikollok is-salvazzjoni. U xi tfisser li jkollok relazzjoni ħajja ma' Ġesu Kristu. Pija nixtieq insellem il-bosta li jarawna minn ġewwa l-homes, minn ċentri ta' rivelazzjoni u minn
من جوا الخابس أكوردين نسلم لكم ويالا دا البروغرام يكون تنكورا جمنت عليكم يوم ورا يوم وتاوينس عليكم الملايو حبكم وانا محبوكم وكل وتسبس احنا نتلاوكم في التالب تانا اللوم خالتا أمد البرسونا ريبيكا باريس من مالطا مش من باريجي ما من مالطا أفوليا يدو لباريس ما باريس باريس كل يوم باريس انا دانا جيسبك باريس انت كل يوم باريس كيف انت شبين غراسي مولاي امين جود تو هاف يو في البروجرام غراسي تالي ستتني اوفيامنت امين عندك نحسب الستوريا تاع هايتك زغور مش حيكون بزاف بروجرام واحد ما ريدو نبروفون بي وقت اخر يسو 55 مينوت ايو 50 مينوت نبروفو ان بوجو كلش دان البروغرام نمبر 1 انتي اوفيامنت خفنا عفولي يا فوق لي لك فوق التلفزيون يا شنتي يا تريتشي و ايدنا دا شي انتي اوفيامنت من بركر كارا وتيج من بركارا عفولي حتى هاد الفاميليا زي من هاد بركر كارا وويك Palessa għed nuqa birkir kara ma grazzi mulej daqt n-movju għal-zabbar. Għal-zabbar, tajjeb. U kont wait for it, ġifiri, vera looking forward. Thank God. Nalu kapitlu. Amen, kapitlu. U daqsek. Amen, amen. U inti għaddimt bosta drabi fuq teledrammit maltin, ux? Eħe, jena kont jem ħafna turi jahdmu fħafna tipi differenti ta' drama. U tip ma u jaħdmu ma' ħafna nies, you know, ma' nafxila l-verità, I mean, l-acting huwa parti minni. Sawa. Dejjem ħabbejtu. Ma tistħix differenti. Le, ma nistħix. U min jistħi bati. Mhux hekk. Però dejjem għażilt. Għażilt dawk il-ftit productions li għalija personali kont inħossom li ħajolluni u mhux se jsabtuni. At least Kont inħobb nagħżel. Jiena b'kull rispett li min jagħmel daw il-produzzjoni jiġifieri, ma jien personali bħala Gordon John Manche ukoll bħala Christian, l-ispirtu jammar fija, jiena kont ma' kont qatt insegwih lilek. U l-programmi li kont tagħmel inti u t-teledrammi jkun fihom inti żgur ma jinżlulix u ma nissapportix narhom laqqas minuta waħda. Infatti jiddispjaċini ngħid u daħna nitkellem ovvjament infakkarkom li dan huwa programm għall-Kristjani għalkemm jissejra kulħadd imma aħna qed nindirizzaw nies li jridu joġbu lil Alla, joħobbu lil Alla u huma mimlija bl-ispirtu tal-Alla. U li kif u għal dawk in-nies u għalija aħna nitkellem għalija. Jiena dawk tip ta' programmi li kont involuta fihom inti, żgur ma nistax nimmaġina li Ġesu Kristu jarhom lanqas. Jiġifieri għal dawk li jgħidu li huma Kattolċi insaraw Kristjani u jkunu waħrin fuq quddiem set tat-televiżjoni. U jaraw daw l-affarijiet żgur li qatt ma ntaqgħu ma' Ġesu Kristu. Però inti ntqajt ma' Ġesu Kristu. Inti kont ovvjament f'ħajja li aħna bosta nies jgħidu din barazz, din kienet ħmiġ, din kienet ħmiġ tad-dinja kollu. Sewwa serħilu issa ovvjament aħna nafu li l-mulej jħobb il-kulħadd u l-mulej ġie għall-midneb. Imma inti l-bniedem taf kif jitkellem, il-Malti taf kif jitkellmu. Aħna nidu dax jħmiċu, dax ximbarazz qed tagħmel di, dax li kif intaqla bid-dinja ta' taħfu. Ġifieri inti kont mieħodha minn dawk in-nies kont taqla bid-dinja ta' taħfu, kont fl-imbarazz, kont fil-ħmiġ, u l-ħmiġ kollha tad-dinja naħseb għamiltu kollu. Għamilna nara. Fil-verità meta inti tkun persuna non-believer jiena kont għateja. Kont għateja. Laqqas iċkeni. Ma temminx falla. Laqqas iċkeni dejja ma kelli li jeżisti għandha, u laqqas iċkeni dejja li jeżisti x-xitan. Allura personali jiena kont tip ta' persuna li f'moħħi qed barra ġungla and you have to fight to survive. Allura bażikament jiena kont nagħmel kull ma jagħmel kull persuna non believer. Ma inti kont fl-estrem. Jiena kont. Minn dik li ħajt li bidli inti kont tal-horror films x'ħajtek. Kif mill-li dak Eħe, kont. Le, għax vera kulħadd midneb, fis-sens speċjalment ma jkunx għadhom mulet minn ġdid, kulħadd jissejjaħ midneb. Imma mbagħad għandek midinbin xorta mitlu fejn, għax jekk ma titwilex minn ġdid tindilek. Eżatt. Imma għandek midinbin twajbin. Mbagħad għandek midinbin il-maħżina u mħassra. Eħe, jiena ma. Jiena naħseb inti ma kontx midinbin it-twajbin. Jiena minn dawk il-frottijiet. Twajbin. It-twajbin. Kont ta' dinja.
Kont tad-dinja, literalment tad-dinja kull ma hemm fid-dinja kont nagħmlu għax one ma kontx nafil Alla. Ma kellix il-biża tal-Alla. Ma kellekx għarfin xejn. Ma kelli għarfin ta' xejn, allura kull. Ma dam ma b'Ġesu inti smajt Malta, qatt ma smajt b'Ġesu Malta. Żgull li smajt b'Ġesu, imma jekk jiena kif naqbatni, qatt ma sibt nies that they delivered Jesus to me. Li taw kien Ġesu istra? Allura jiena, jekk jiena persuna tgħidli, kelli ħafna ħbib tiegħi believers jgħidu, imma yet still I wasn't seeing il-ħajja ta' Kristjan. Jesus in them. Allura inti lili kif tista' tgħidli? F'liema sens ma tarax il-Ġesu fih? F'liema sens? Għax jiena I do believe persuna you have to practice what you preach. Jekk inti lili qed tgħidli li jeżisti Ġesu. Li jeżisti Alla u li inti temmen mbagħad jekk still jinnaf taffeċ inti. Kif li jiġi tipprova tgħid? Tiġri man-nisa tiġri mal-irġiel tieħu droga. Eħe, jiena ġifieri maħbib, maħbib li ġieli eżempju anka ħadd magħhom tgħidu drogi u kienu jgħidu li fuq Ġesu. Xaru kazali, kid ma temmem b'xej u jiena like. X'differenza minn ta' mexej iktar minni, jew inqas minni. Għax anke x'itani kien jibdaj. Eżatt. Qatt ma kelli persuni li they delivered Jesus Christ. They lived Jesus before you. No. Qatt ma jaxu l-Kristu qudiemek. Jien personali sa jekk kienu qudiemi kontamja u nemmen li kontamja gravi, għax hemm min jgħix ipaxxi daqsxejn id-darkness u hemm min hu darkness. Sa jiena kont id-darkness. Literalment id-darkness. Ħanejlek min ħares lek illum jgħid ara di tifla. Illum daw. Kemm għandha wiċċa noċen. Illum daw le. Murej, dilhom int kemm kont imħassra. Issa, fis-sens, inti taf li nħobbok ovvjament illum inti. Inti fil-mulej. Nallandilejlek issa. Grazzi Ġesu, u nirringrazzja l-mulej għalik u illum inti parti mill-komunità li dejjem tikber River of Love madwar Malta u Għawdex. Imma ħafna min-nies ma jirrealizzawx forsi jisimgħu b'Ġesu bil-bambin, bil-festi, bil-panegirki reliġjużi u ħafna domandhom x'inkontru ma' Ġesu. U dak li jbiddilek ħajtek meta jkollok inkontru ħaj ma' Ġesu. U dak li ġara lilek. Eżatt, jiena ma ntihomx tort hemm barra, jmien għax daw filli jafuni mod. U litteralment, jiena ngħid din il-ħaġa, jiena mort norqot għatija. Ostra. U qomt. Kristjana. Insaqsi fuq Alla. Wow. Dikija, grazzi. Jiena ngħidilkom. Jiena n-nis jgħidu li x'ġara in between f'nofs tal-lejl. Jiena niftakarni kif kont ngħidlek, ġenwina kont, vera ma kontx nemmen li jeżisti Alla. Jiena niftakarni bħal kulħadd, kont party wild. Kont party wild, kont niddefess naqaf kollox, rrit niprofa dik il-ħagġa, rrit niprofa dik l-oħra, għamurt naqra x-xorti, u nħobb l-affarijiet, eżorċizmu ta' darkness, vampiri, films tal-horror. What was darkness for me, I thought it was sexy. Kont ngħid f'moħħi, I used to love it. Infatti is-sess pervers ma' darkness imur ħafna hand in hand. Ovvjament meta. Għax huwa darkness fil-vers sens tal-kelma. Meta tkun hemm barra ma jifmukx. U jiena l-istess għajmin meta kont nisimgħak titkellem. Ma kontx nissapportik għax kont ngħid da. Ejda kif tħossha, tħabbilx rasek. Ejda kif tħossa. Kont ngħid. Ma ngħidux klim pastas. Biex pastas, biex ħajja. Iventi kont tafni lili qabel. Jina meta konna rak fuq il-television ma konċ nissapportik. Aha. Xej, laqas ix kien ideja u konċ nejda eżgu. Dal-antipatku. Dal-antipatku, xiz zikket jej. Imma meta ġara l-inkontru ħaj jien ma Ġesu Kristu. Imbidilt. Bdejt tara nħellu b'daqqa waħda. Ma bdejtx narak ħellu, bdejt ninħara għax bdejt għajt għandu raġun. U bdejt ngħid ħajkolli nibla. Diskors li għed. Bdejt nirrealizza li il-allu. Veru jeżisti daw li għed jgħidu. U my first reaction was ovvjament li tumilja luhek, as in
You humble yourself. Dik hija ċavetta. Mulu, ħaġa li għamilt, ovvjament, tiftakar kont batlek message, sorry. Tiftakar. Gustajtek. Għaxet, illallu. Hai kolli nibla, kull ħaġa li jed fuq, da, xħana għamil issa. Praise God, ma kemmi sabi ħadi, kil-mulej berkek. Erħilu li ma fetwajt nix, fil-sens, min jaf kema u min jajt kontrati għaj, bħal ma jajdu kontrati ħor, imma ma jafux li min jajt jamelek il-balla fuq għamil titfawa, mux fuq min jajt jajdu. Eżat. Allura inti grazzi mulej, kellek il-grazzja li tara li għaraft il-Kristu, jekk min vera jaraf il-Kristu, zgur minn tix ħad attakka in-nistalla, u zgur minn tix ħad kum mimlija bil-gburija, għalek jena, ċertu nis mux ħajfmuni, jessa, għan segħena, għax mux ingwelda meġdi, tu ntaħda fi madi. Inti kif tista' tgħid li inti ta' Kristu u tmur ġo marċ tal-Pride? E Alla jabborri l-Pride, Alla kontra l-Pride, Alla kontra l-gburija. Eżatt. Mux tal-gburija ta' s-sessuali ta' tal-LGBTQ biss, ta' kull tip. Ta' kull tip ta' gburija. Alla jridek kun umli. U l-bnidem umli, għalmen qabel ma jargumenta, jisma u jarbel. U inti dak li beda jiġri li, bħalma ġara li li ta'. Mela, li li ġrat li 25 sen ilu. Mela, jina trabbejt bħal kulħadd ġo familja reliġjuża kattolika. Ok. Ma ngħidx xejn ħażin, daqshekk u. Minti kont mitħla jiġifieri, kont mur knisja u hekk u mużew? Jina kont imur knisja ta' bil-fors għax kienu jibatuni ta' bil-fors, kont imur il-mużew ta' bil-fors, kont imur il-Legion of Mary ta' bil-fors, minn dejjem kienu jdejquni dan l-affarijiet qatt m'emmint persuna li qatt m'emmint f'xejn minn tifla kont inħoss li daw l-affarijiet. Ma kien hemm xi punt fil-ħajja tiegħek li inti iddeċidejt forsi. Subkonxjament ma temminhom ġew l-affarijiet u għamiltom għax ġejt sfurzata, jista' jkun li minħabba affarijiet li qed lili u forsi issa niddiskutuhom fuq il-programm. Ma nafx pass. Kien hemm rabja lejn Alla minħabba li ġralek. Qatt ma rrabjajt lej Alla x'qatt m'emmin fuq Alla jien, qatt m'emmin b'Alla. Jiena kelli rabja mal-persuna. Man-nies. Mal-bniedem. Jiena kelli rabja lejn l-irġiel. L-irġiel. Jiena meta kont żgħira ġejt sexually abused. Jade, sexually abused, abbuzzata sessualment. Kem kellek żmien? Kelli 7 kważi to 8. U tista' tgħid li ġara għalhekk mingħajr ma tidħol f'affarijiet grafiku? Persuna familjari, ovvjament kien persuna. Barrani? Barrani, dan kien ormai imbagħad meta tibda tikber tibda tfittex u tibda tirrealizza li kien bniedem alkoholik. Ovvjament kien pedoflu u jiena ma kontx naf. Li ġara huwa missier ħabib tiegħi li kien l-iskola u t-teacher kienet qalt nagħmel xi nagħmel project u kont biss li kien next door mhux next door neighbor ftit il-bogħod I mean minni. U mort għandu bdejna nagħmlu dan il-project u dan it-tifel ovvjament ħareġ mar sa toilet, whatever, għajmu daħal missieru kien hemm ċertu ħin, ovvjament sakkar il-bib u daħal fit-toilet? It-tifel kien toilet. It-tifel kien toilet? Daħal missieru, ovvjament sakkar il-bib fil-kamra u kien hemm ċejtu affarijiet li ma tagħmilhomx ma tifla ta' 8 snin, 7 snin u nofs. Jesus. Kif ħassejtek għandek? Għandek memorja ta' kif ħassejtek? Għandi memorja ċara issa ġat il-bieraħ. Jesus. Għada s'issa. Hija memorja li kull darba li titlali hija memorja li tixxokjani. Tirrabjak? Għada t-irrabjak? Għadek tħoss il-weġa? Il-weġa hemm qiegħda għax hija xi ħaġa li. Saraq lek xi ħaġa. Saraq li l-innoċenza tiegħi. Jesus. Saraq li l-wej ta' kif nara l-irġiel. That's it. Saraq li. Nista' ngħid li kont spilċa tobot l-irġiel issa? Jiena ovvjament kelli man issues u jiena kont jiġifieri kellek issues fuq li ħarġet I do have man issues plus li kellek mhux issa għandek kellek minħabba li dak li kont fih u għaddejt minnu u l-proċess jgħaddisma xina fil-verità tajjeb li kuna fil-kull mili 7 xhur jiġifieri fil-mulej allura il-mulej għamel ġaħ ħwejjeġ kbar u titkompli depass oda fadallu x'jagħmel u testijiet għad iridu jiġu uffa ejjena. Infatti ma jif uġi ġu ħan jidwak jifni il-verita. Il-verita li għan li għat ma jif. Għamma ħan jidwak. Il-ħajja mim li għat testijiet. Naf. Imma jekk ikollok il-ġesu, il-test għaddi.
Enough. Ma Ġesu taddiħ. Enough. Imma tittaddiħ. You have to keep on focusing, kif għamel Pietru. Amen. Tibqa tħares le. Amen. Meta inti dar-raġel, dar-raġel adult, f-toilet, wara li daħal warajk u daħal, abbużak sessualment, ix-xokjak, iċ-ċassak. Ovvjament, għalli biex ma nitkellimx. Ifriżak, għeddek biex ma nitkellimx. Eżatt. Saraq lek l-innoċenza tijak, saraq lek affarit oħra li huma prezzjużi li supposti ġumma tijak biss fi żwieġ u d-dimalla. Sawa, saraq lek. Ma kienx hemm l-abbuż kollu, kien hemm affarijiet. Ma kienx kollu. Totali. Kien hemm affarijiet li ma tagħmelhomx ma tifla. Ma tagħmelhomx ma tifla. Jesus, Lord help us. U inti bdeda jkollok issues fil-ħajja tiegħek. U again, dak iż-żminijiet jiena ovvjament kont għaddejja bħal kull familja ikolla l-affarijiet personali tagħhom. Jiena trabbejt ma ommi kienet single mother, allura. Missirek abbandonak, jiġifieri, jew abbandonakom? Le, ifhem, mhix as such abbandon. Ma kienx hemm imma. Ma kienx preżenti. Ma kienx hemm preżenti u fil-verità ma kienx jaf laqas, jiġifieri, kien ma nafx kif ġrat eżatt, ma tantx titħol fija dik il-ħaġa. It's a question mark li I leave it up to God u jaf x'ġara. Amen. U qas jinteressani għax inħobbhom itnejli hum at the end of the day. Mhux hekk eżatt. Dak kien il-proċess biex tiġi hawn jien. Amen. So. U ovvjament inti wara ħafna snin anka bdejt involvi ruħek fis-sesswalità li kull bibja dejdu la sesswalità perversa. Kont miżewġ. Issa, ħan nidħlu għalija. Biex aħna nikkwalifikaw il-kelma sesswalità perversa, kwalinkwa sess barra miż-żwieġ bejn mara u raġel huwa pervers. Eżatt. Mela inti kellek diversi tipi ta' sessualità perversa u għaliex tħalt minn hekk, meta inti tara l-istudji u r-riċerki li jsiru, bħal ma ġieli qed fuq it-televiżjoni jiena, hemm percentaġġ għoli ta' bej letteralment bej madwar 70% tan-nies li jmorru fil-ħajja LGBT. Eżatt. Għax huma mweġġa għandhom dulur, għandhom skar. Eżatt. Li jridu jdajfu, li jridu jiexiqu jisibu fejqan, għax kien hemm infatti ċer percentaġġ kbir, din hija reġerkata minn xjentisti ta' ġifieri, percentaġġ kbir ta' madwar 70% jgħidu li nies li jmorru fil-ħajja gay jew lesbian, u da mhux qed ngħajjarhom, din hija xi ħaġa li għalhekk aħna nofru l-imħabba ta' Kristu, għax Kristu biss jista' jgħinek, sawa. U kunu ġej minn background, s-sinti diġa l-qat mill-inqas tnej jew tlieta biex jitwaslek għal dik il-ħajja. Eżatt. Hemm affarijiet li minn ikollu dawn l-affarijiet fil-ħajja ħadd twassalhom hemm ċans ħafna kbir li twassalhom għall-ħajja fil-fatt kontra natura dik hija l-bibja tgħid. Fil-fatt jiena niftakajni meta kont fil-ħajja tal-omosessualità tal-lesbianiżmu niftakajni konna nkunu ġo l-bars, konna nixorbu, konna nitkellmu. U kont nosserva mhux kulħadd. Mhux kulħadd. Però kien hemm ħafna li kellhom storja simili tiegħi. Abbuż sesswali? Abbuż sesswali jew missier m'hemmx massier fil-istampa? Jew missier jew hom dominanti? L-hom imsawta mir-raġel, so they end up protecting their mother. U kont nosserva. U jieħdu l-wol tal-papa. U jieħdu l-wol. It-tifla tieħu l-wol tal-papa xi biex tippreden tippreġi l-mama. U ġieli f'qalbi kont ngħid u ġieli jettilhom direttament jista' jkun? Li sirtek. Li sirtek. U kien hemm ġifieri minn ġifieri kien jgħid li I do believe li jista' jkun it could have triggered. Mhux ovvja. Hija ħafna jgħidu li you are born gay. Le, le. Which I don't believe it. Inti ma tammiex li twilit gay imma? Le. Użgulli le. Infatti r-riċerki xi tipi. Ma baby ma jitwilet għax l-ebda baby ma għandu ġibda sesswali. Baby jitwilet innoċenti u mbagħad as you grow. L-esperienza tal-ħajja. Jibdew nifidjaw mill-jiena fil-verità gay jeans qatt ma
Atma. Tilbes il-jeans imma. Tilbes il-jeans imma gay jeans sissa. Ara God jeans, sabu. God jeans, amen, amen. U jena dima konċ nafa. Amen. Iġifiri, meta tibda tirrealizza l-affari minn fejġi. Iġifiri, inti jattejt biex nifmuk sewa. Li inti, il-ħbib li konta mela maħħom sewa, middera kif kienu jitkelmu, jindika li hemm bosta minnhom jekk mhux kollha ma' percentaġġ kbir għax qedlek ir-riċerkaturi madwar 70%. Hemm bosta minnhom li jispiċċaw fil-ħajja l-gay, lesbian, jew kellha bisexual minħabba ċertu esperjenzi li jkunu esperjenza għaddew minn ċkunitom. Waħda minnhom hija abbuż sesswali. Qed nitkellmu tal-età tiegħi, issa li qegħdin jitilgħu issa ma nafx kellhom mhux għandhom, però dawk li huma tal-età tiegħi anke li kienu mdejjin mar-raġel jew li r-raġel tagħhom kien isawwathom, jitilqu hemm ħafna minnhom kienu miż-żewġin u bit-tfal u qegħdin fil-gay life bħalma kont jien. Għax jiena kont miż-żewġa, 17 sena żwieġ, jiena żewġt 20 sena u għax taqt familja, xtaqt it-tfal u ovvjament il-tfal. Però meta kont fiż-żwieġ kif kont? Jiena fiż-żwieġ tiegħi normali bħal kulħadd provajt kont għad niżajra ma kontx naf lili n-nifsi. Kellek daw l-issues? Kelli daw l-issues, jima nistax ngħid lir-raġel li kelli kien jaħqarni jew xi ħaġa. I mean, it was something that happened. Kont għadni ma nafx li nnifsi u ridt avventuruża u bdiet ir-ribellijoni hu. Bda t-taħwit. Bda t-taħwit. Waqt li int miż-żewġa. Mela. U meta inti, pereżempju, illum il-ġurnata ilek kważi sena fil-mulej ħani dwe. Juħal res għalja qisu hija. Meta inti kif siftu l-mulej? Kif interessaq lej mulej? Kix kienet l-esperjenza li bidlitek lilek? Għax inti lili, ovvjament li ċertu għafed ma nistax naraw ngħidu għan fuq il-programm illum. Inti għamil taffarijiet li huma verament mhux biss tal-mistħija, imma tal-mu'żiżijiet, mu'żiżijiet. U ma tkunx abborrenti. Ma tkunx taf li tidħol fiha dan il-ħaġa jien niftakar ni meta kont tfajla kont avventuruża, rrid niddeffes f'kollox u mmur naqra x-xorti. Mmur taqra x-xorti għand sħaħar li jaqraw issa sewwa. Ma tkunx taf li huma sħaħar, ħafna minnhom jafux hemm barra li huma sħaħar. U inti tiftaħ il-bibien. Il-bibien għal? Il-bibin għal-darkness. Għal-demonju. Għal-demonju. Biex jitħol demonju fik. Eżgur, imminti ma tkunx taf, inti ta' mela għax. Mela xaħġa interessanti. Kurjuża, u. Mela sena fti, mela inti. Mela. Ġejt abbużata ta' 7 snin. Il-psikka tiegħek tiġab bdiet tiġi mibdula, ġiet hijacked u ġiet pervertjata. Eżatt. Fittisht li mħabba bħal ma jfittax kulħadd u kulħadd ħaqqu li jkun maħbub. Eżatt. Provajt ikollok żwieġ, però inti żwieġ qudiemek qatt ma rajt. Allura kellek tivvinta ħinna żwieġ. F'dan iż-żwieġ. Eżatt, għax inti barajt żwieġ. Allura titesperimenta inti, issa kif il-ġwieġ għax inti żwieġ qatt ma rajt qudiemek. Sewwa isser ħilo xorta tista' tkun rajt wieħed qudiemek u xorta huwa diffiċli, żwieġ għandu d-diffikultà tiegħu, iċ-challenges tiegħu, imma ħseb wara meta ma tafx xejn. Tifhem? Da jisek bat karotza u għadħat maħl-mek kif jissu karotza. Għad maħt il-ħat jissu karotza. Għara kem ħat aħbad bil-karotza u ta' Provajt, kem flaħt, imma majni xieċ. Bil-fors. U understandable. Bad niftakar bdejt namela maċajtu ħbib, u bdejt namela bdejt nixbad dar. Kont bored, ovvjament kelli tifel, un bad ġi diagnosed autistic. U għed lallu. Provajt namel familja. Xej muġej sew, et mela daqsek kissar, et nizzaber, et nuhu pjaċi, għax xej buħet jieġi nisew, uħriċ tem barra. U bdejt namela ma grupp, bat niftakar darba minnom. Il-tqajt ma persuna satanista, ma tafnix, u għalt li il-missir iridek. Jesus. U jiena, għattilax missiru.
قالت لي المسر ريدك قالت لي قال لك أدوراه ويتكلوش بخال ما قال للجزو ما وينا تبو لجزي كتيد شمسرو قالت لايت وينا فلوك علاقت حالقي تابلا لي إن تلايت المسيرك يدور علي لشي ما هندور الهات الجسرين دايما دي او دي فيرا هاد تابي كبيرة وقالت لي وداكرين خايسات خايسة ليا بنترانتي قالت لي تزوف يتاش بدولة فريت ونهوس يسو شهات تتيني دا أتابون جوسي درو يهرج لقلبي ماين جيزيس وكل ام هابي بتهدي او إلترال ما انقطت لاريا واو وينا يكحيتينا حسحزين واو اها ببتا قلت لي وما كلكش الجسو انت دا لا دا لا يزيستي لا لا يزيستي تا ما كلها سبرا ما قلتنا شنو يجري فوقي جيزيس بلا بروتزيوني تا جيزيس شي انترالمنت اوبن دورس كو انت ينا عليه من ام بدي ومبات ناف كن يكل فيتس كلك فيتس كن يكل الفيتس Issa naf li jem min ikollu fitz għax jem ċertu bart. Imma jem ukoll fitz. Indeskrivibli kienu. Għax ikollu kienu. Panic attacks. Kellek ħolm ikra? O jina kont niġi sexually abused fil-ħolma. Il-viri? ħolm ta' sess ma' d-demoni. Wow. U fil-natural, fil-realta kellek ukoll? Il-viri fil-esperienza fil-ġisem, waqt li kont konxja. Kont ħossom tarom? Jiena li ma kontx nara, però meta kont inkun rieqda u kont noħlom, kont niġi paralyzed. Sleep paralysis. U ma kontx sajt inqom, però jiena kont nara li n-nifsi x'inhu jiġri. Issa, imma dawk jgħidulhom spirti ta' incubus u succubus, dawk huma spirti li jattakkaw fil-ħolm u jattakkaw fil-irqad, però jiena ma nafx hekk qasma ħassajthom, però hawn min anke Jena fil-passat anka jena ħassajtom iġviri fej jattakkaw letterament tħossom fizikament u. Fizikli ħassajt. U jipprovaw jagħmlu sess miegħek u anke jipprovaw jgħalquk u ma jħallux jitkellem. Dik ukoll. Imma tkunx tista' twejza, tkunx tista' tqum. Eżatt. Eħe, kelli minnhom ukoll. Dan huwa kollu xogħol diaboliku. U inti ma kontx naf. Le, ovvja, u ma kontx naf jiena kont. Nabħal meta tgħandi xi depression. U għek fil-fat I was diagnosed, ġifiri minn psikjatra, professur. He diagnosed me b-depression, I was suicidal. Il-psikjatra jisamix jismu. Il-psikjatra għadna mi konta għandek kien kellu xi tip ta' spiritualità, kellu l-Kristu, għaxina naf li jem psikjatri li għandhom il-mulej. Ma tkellimna fuq il-mulej. Jek kintom tixtiqu jkollkom parir, jek kintom speċjalment insara Kristjani, Tixtiqu jkollkom parir u tieħdu pariri mingħand psikjatri li huma spiritwali u li għandhom il-mulej, tista' tikkontattjawna aħna mhix ukoll għandhom, imma qogħdu attenti għax hawn tobba psikjatri u psikologi li ċaħdu lil Alla u inti jkollok problema spiritwali li jkollok bżonn talb u terżaq lej Kristu u tiġi meħlus mix-xitan. U allura hemmhekk mhux il-mediċina jkollok bżonn, għandek jkollok bżonn lil Kristu u fejt mu li jitolbu għalik bħal postijiet bħal River of Love għam oħrajn. U jekk inti ma jkollok xil xi ħadd li jkun qed jemmen, ħajħalik mazza għax imbilli bellalek il-mediċina, ma jfissirx li nħad fiq. Qed tifhem anzi, ix-xitan iktar jorok jgħidu jew pjaċir għax jgħidlek issal di, ara kif ġibtak kissirta din li fajnejn il-missier tas-sema. Inti għażiża magħmula fuq ix-xbija tiegħu u x-xitan iktar jew pjaċir jgħakkes il-xi ħadd li Alla jħobb. Eżatt, imma. Ma l-kbira kien għadu ġej, l-kbir għadu ġej. Il-kbir kien għadu ġej. Mbagħad ovvjament isseparajt. U bdejt mal-ewwel fil-gay life. Għax kont inħossni li kien ikoll il-flashbacks. Il-flashbacks tal-abbuż li għandejt minnu. Abbuż u hekk. Ġil baqgħet baqgħet taffettwak din ħajtek kollha inti sakemm inti qajt ma' Kristu. Għax mhux faċli jew sexually abuse ma tkun żgħira. Infatti jiena naf pereżempju żewġ testimonjanzi, infatti nista' ngħidlek minn nies li kellna hawnhekk, anke nies li jgħidu li ħarġu li ma baqgħux fil-ħajja gay, ma baqgħux lesbien, ngħidlek li minn 10, 8 minnhom kienu li kienu hawn
kienu abbużati sesswalment, żgħar. U mhux bil-fors sexually abuse, anke mentally abuse. Żgur. Għax inti when you feed the kids something wrong, huma ħajkbru u jibdew jobodu. Lill-missier, speċjalment ħafna drabi lill-missier. Il-missier maġġoranza ovvjament. Għax inti ma kellekx protezzjoni ta' missier. Imma mbagħad jiena l-mami kienet iż-żewġet. Tifhem mhux xorta kelli father figure. Tifhem u trabbejt ma' nannu, ġifieri. Father figure kien hemm mela ma kienx hemm u ġifieri he was very overprotective u rawimni. Soda. Ejwa rawimni. Tengod. Soda ġifieri hekk. Mbagħad. U inti l-familja tiegħek kienu jafu li għaddejt minn dan l-abbuż? Le. Jiena ftit milux għattilhom. L-lom miet. U rabjat miej. Għax ma t-telix? Għax għat li għalfej ma t-kellimx. Ma, għanirgo ma, eżi saħwa. Intom t-taraw dal-program bħalissa. U dan taħsib, forsi jem minnkom jgħidu l-la daw l-affed possibli jisiru u jem minnkom u għet jgħidu di l-istoria tijaj. Jina ġejt abbużat. Jina ġejt abbużat sesswalment, abbużat psikologikament. Rajt affarijiet li u d-dimmi ma tkun żgħir li li affettwawni b'mod ħażin u kissuli ħajti mentali u għalhekk ċertu nies mhux kulħadd, għalhekk ċertu nies jibatu minn depression, għalhekk ċertu nies jibatu minn ikunu maqtuha strambi, għax inti dak il-persuna hemm ċans kbir li raw esperjenza fajt fil-ħat jew li nagħlaq fih innifsu u l-kelma depression dik minnek tiġi tingħalaq fih innifsek waħda mis-sintomi. Eżatt. Allura jekk inti qed tara dal-programm, nassigurak li mdal-programm mhux qed tarah b'kombinazzjoni. Nassigurak li Alla rrid fil-pjan divin tiegħu li inti tara dal-programm u tkun taf li hemm soluzzjoni għall-fejqan tal-weġat li hemm f'qalbek. Però miex mediċina, il-mediċina tgħinek sa ċertu punt hija Ġesu Kristu. Ġesu jista' joħorġok mill-weġat tal-passat. L-Ispirtu Santu biss jista' jidħol f'qalbek u jdewwilek dawk il-weġat li l-ebda pillola daw, mhux ħadd fejjaqlek. U jekk inti dal-persuna, nassugurak, anke jekk kont involut inti fil-ħmiġ u fid-dnub u fil-ħażen, Alla jixtieqek li inti tkun taf xi mħabba kbira għandu għalik. Anke jekk dajt bih, anke jekk konfendejt, anke jekk ċħadtu, Alla jaf li inti. Bħal ma jgħidu bl-Ingliż, you are broken, inti mkisse, u l-mulejja jgħidlek ejja għandi, inti tinsab imtaqqal, tinsab imnikket, ejja għandi, ħalli lili ndewwik, ħalli lili nfejqlek qalbek. Kull ma ngħidlek jien għażiz ħabib u ħabiba. Ħafna min-nies forsi mhux ħajfmuk, ħafna min-nies jippruvaw warbuk, ħafna min-nies qabel jarawk stramb, jarawk m'intix bħal ħafna min-nies. Imma Alla lili kamlek uniku, inti m'intix, m'għandekx għalfejn tkun bħal ħadd. Però jekk inti nintaqa' u tibda t-esperjenza li mħabba ta' Ġesu Kristu, Ġesu jagħmlek bħalu. Jimlek bil-paċi, bil-mħabba tiegħu, bil-paċi tiegħu, bil-ħnina tiegħu, bil-mħabba tiegħu, bl-għena tiegħu, jitfa fik in-natura tiegħu, jagħtik l-ispirtu qaddis tiegħu u titwilet minn ġdid. Jekk din persuna hija inti, please. M'hemm bżonn tagħmelilek innifsek pubblikament, u aħna mhux ħanamluk pubblikament għadu affarijiet serji u affarijiet privati. Imma ikkun ta' tjana, għandek il-numru ta' televiżjoni fuq it-televiżjoni hemmhekk fuq l-iscreen, jekk inti qed tfittex lajnuna bis-serjetà, jekk qed tfittex lajnuna bis-serjetà. Jekk hawn xogħol minnkom jgħid li pastor jiena nixtieq nitkellem ma' psikjatra li għandu spiritwalità, li għandu twemmin Kristjan, li għandu twemmin fil-mulej, nisrani. Għax hawn psikjatri li ma jemnux. Jiena b'kull rispett lihom, kulħadd għandu dritt jagħmel li jrid, imma jiena tkun mhux ħanirrakkomandahom. Għaliex qed iħallu element fil-persuna barra essenzjali qed iħalluh barra. Għax fil-veru sens għall-kelma, l-ispirtu huwa dak li influenza l-emozzjonijiet tagħna. Mhux l-emozzjoni tagħna li jbiddel l-ispirtu tagħna, huwa l-ispirtu se jew l-ispirtu tad-dimon jew l-ispirti ħżiena tad-dinja jew l-ispirtu santu jinfluwenzawlek ħajtek mhux bil-kontra. Allura jekk inti għandek ċertu weġat. Kont involut ċertu abbuż, kont involut f'affarijiet ta' dlamijiet, inti wis probabbli ftaħli lek innifsek, sew jekk forsi kont konxju ma kont konxju, sew jew forsi anke b'innoċenza, jew sorti forsi ma kontx ħati ta' dak li żgħallek.
jista' jkun dakollu, manka li kieku kont. Ġesu xorta għandu l-bib miftuħ għalik. Idejh miftuħa barra għalik. U għalhekk qed ngħidlek ersa lej Ġesu. Itolbu maħfra u minn hawn ftit ieħor ħan itolbu itlob magħna. Għati ħajtek il-Kristu. Ibgħat għal dal-buklit li ngħidilkom, ibgħata lih għalli nibagħtulek b'xejn. U ejja naqgħa ġewwa River of Love, kull nhar ta' erba' u nhar ta' tsib fis-seba' ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd flaxxa ta' filgħodu. U tara kemm hu tajjeb il-mulej. U tara kemm Alla kapaċi jfejqek u jagħmlek persuna ġdida. U bħal ma jgħidu bl-Ingliż, He will turn your scars into stars. Amen. Tbiddel ibiddel il-weġġa tiegħek f'ministeru. God will give you a ministry out of your misery. Eżatt. Imma tiddu lej Ġesu. Ġesu biss. Beautiful ashes, jgħidu. Amen, beautiful ashes. Meta inti kont involuta fl-okkult, kont indirettament imma, ma kellix xiex kien idea. Imma, ovvjament, imma ħani dwek. L-iskrittura ċara fuq għadi, ġifieri minn naqqas tar fien il-poplu tiegħi jiġġara. Ma kontx satanista, ma kontx minn dak it-tip li jmur innu black masses jew whatever. Però iwa, kont indirettament. Kur rispett, minnu satanist u xi ħadd kif kont inti, fl-istess abbissi tal-infern. Imma hemmhekk hemm ħafna li għaddew minni u ma jafux li qed jagħmlu. U nixtieq li be very aware. Għax inti minn għalik li m'intix qed tpaxxih l-għadu x-xitan u tkun qed tpaxxih. Ġifieri, biex aħna nerġgħu nagħmlu recap ta' dak li inti smajna, mela smajna minnek inti kont abbużat sesswalment ta' seba' snin. Provajt fittex li mħabba u ma sibtix kif irid Alla ħajdu hekk. Żewwiex biex forsi tipprova tibni familja. Fwaqt li kont miż-żewġa minħabba l-weġġat u l-konfużjoni u dak kollu li għaddejt minnu spiċċajt iż-żwieġ tiegħek jitkisser u għax kien hemm ukoll sar taħwit inti min-naħa tiegħek fiż-żwieġ tiegħek ukoll, spiċċajt mort fil-ħajja tad-droga. Ija, kont fuq il-ħajja tax-xorb. Xorb u parties. Parties. Li jġibu l-parties. U fil-ħajja lesbjana. Ġifieri li inti tmur sesswalment ma' nisa oħra. Kont kontenta? Kellek xi tip ta' kontentizza? Ħan ngħidlek, meta tibda relazzjoni, bħalku relazzjoni, il-bidu kollu sabiħ u kollu elu u x'niex, elu. Mhux hekk. Mamma mbagħad itaffi. Kollox. Itaffi kollox, tindara kollox u dejjem kellek paċi. Kelli missing puzzle, no, never. Qatt ma kellek paċi. Never, u vera kont imdejqa. Kont tibża? Le, ma kellix li x'kien idea ta' biża. Ta' xej, ma kont nibża minn xej, ma kont nibża minn ħadd. Ġveliku, inti kont taf li darba ħadd mut. X'kont taħseb meta tgħid? Xej, spiċċajt. Kont ngħid immut taqshekk, anzi aħjar ħaneħles. Kont ngħid jiena kont suicidal, ġifieri mhux kemm il-darba. Kont suicidal, provajt toqgħod jew mhux kemm il-darba blajt pirimli sleeping pills jiena l-ambulanza saret it-taxi tiegħi. Jesus, taqshekk. Kemm hija, kemm il-darba ġifieri. Ġifieri ara x'miraklu kbir għamel Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħek. Issa, ftitilu inti tqajt ma' Ġesu Kristu, seba' xorilu, ma' lajr, ejdin. Mela, ħan ejdlek ma' lajr. Min ovvjament kien ikolli dawk il-Demonic Dreams u niftakarni edha. Holm fuq demoni. Holm demoniċi u edha noħlom, ovvjament ma' kont ħadxej biex ma' jaħsbux li kont edha taħċi sleeping pills jew taħċi effett ta' droga, ma' kont qed nieħu xej. Meta ġrat din il-ħaġa. U niftakarni qed noħlom, edha rieqda u qed narani ħriġt mill-bodi. Ħriġ minn ġismek sewwa. U qiegħda nibki, qed inwejża u qed jiġri warajja u jiġri warajja x-xitan. Jew jew xi ħaġa kera. Ieħor xi ħaġa kera naf li bdejt ngħidlu daqshekk, ġbajt, iddejjaqt u naf li ħassejt forza kbira u sabbatni. Jesus. U ovvjament jiena bħal kulħadd kont hemm bil-mejtin u nanna tiegħi kienet mietet u qabel. Kont hemm li hemm ħaj oħra? U kont hemm bil-mejtin. U nanna kont ngħidi għax jiena nanna tiegħi mietet rieqda u ma qamitx. U kont nagħmilha nannejja li jaħudni ħareħles. Qabel norqod dik kienet it-talba tiegħi biss. Ġifieri din ukoll minna. Għaskon taf li jinti t-kuntatja l-spirti jgħidu la di wahda divizjoni għal divizjoni. Għafna jgħamluwa u jkellmu l-missiru. U ġesu jgħidlek ħallu l-mejtin mal-mejtin u r-raġuni li jgħida jgħek dik mux bis biex inti ma toqgħux kellimhom. Għax wans li jkollok kuntat mal-mejtin jinti t-kuntatja lil xi ħadd b'mod illegali qudiem Alla u tiftaħ il-bibien għall-ispirti. Eżatt. U għalhekk inti ssir bejta ta' xi ħadd għax ħafna għandna ma wasalniex għaliha. Fortizza kbira kelli. Inti kont kastell. Inti kont kastell tad-demon. Min hija d-demon. Għax ma jafux in-nies.
ما يعرفوش الناس اللي انت كلك خلصين كبير من الدموني ازغور ملا ام ونفير يجفيري على ما يفوش يجفيري متى انت كلك انت ايت ما جسو تيدو اتشاري انا كنت بوسدوتا كنت بوسدوتا كنت بوسدوتا يجفيري ودا كل اللي انت ديت منه لابوس الدروغا سسواليتا بيرفيرزا داو تتكلم مع الميتين داو نو ما كل افاريه سبيشالمنت السسواليتا بيرفيرزا ولا بوس او دروغا دا او دروغا داو نو ما كل بيبين سبالانكات مفتوحه باش الديمونيو يدخل ويبوسد لك روحك الور انت سيرت البوباس الديمونيو قبل سيت البوبات سياو بلا ما ناف موفيومنت لترالمنت جاي تبوسدوتا من سبيرتو سبيشالمنت واحده منهم او niftakajni f'din il-ħolma li kont qed noħlom li kont out of my body, ovvjament id-demonju sabbatni u kont qed mal-art u bdejt nibki u nibki u nibki u bdejt ngħidlu daqshekk, ġbajt, iddejjaqt, speċ taħallini u f'daqqa waħda nisma leħen awtoritarju ħafna u qalli Rebecca qum. Talita qum. Uhu. Wow! Oh, niftakar... Jesus! Jina kontadni għatna la ġismi riqet fuq is-sodda. Wow! U nħoss forza ta' jdejnek. Wow! U tollik. Jesus! U dak il-ħin ġismi għam fuq is-sodda u ġi miej, parallel miej. Wow! U jina, ovvjament, niftakarni... għat, wow, xara! U għed għajjata t-tila nanna, jint? Maj. Għaxi, nkont għad nemmeli. Sawa, sawa. Nan. U nisma il-klim jienu. Wow. U jiena l-jienu għed. U rrejt. Xini jġri? Jesus. U nafli tani naż kbir u irqat. Wow. Mort l-għura ġossodda sebt ruħi, ovvjament, imqajma f'nofs il-kamra. U tħalt norqot. Nafli fil-ħodu. Għamt fil-ħodu, ovvjament, tlab tal-bibja. Wow. U ovvjament, kontet talba tal-ħelsin, għaw, salv tal-salvazzjoni. Kontet ta' wahda kien mamma? Le, kienet għalli ta' evangelista li kienet għedha t-evangelizza, għalli ta' life. Amen. U għetta maħħa u. U bdiet il-bidla. U minn bdiet, naftakarni qed inqelleb fil-bibja. U nsib il-klim jienu. Wow. Ġwanni 5 u ġwanni 8. Grazzi Ġesu, anka Ġwanni kapitlu 20, minn 19 sa 20, fej Ġesu fil-ġin tal-Getsemani, meta qalu lu, meta qalu l-om l-ilmi għedfitxu, u l-om il-ġesu dan għadżer, u Ġesu jgħid jienu, u jgħaw kolla taħt il-qawwa tal-arma ta' sħiħa. Kif smajt, kif rajtom miktuba bajnejiet, il-allu, mela veri jeżisti. Wow. Et, jeżisti. Et mela jina filli kont literalment ek u f'daqqa waħda ija literalment jisa blindfold nizlet u bdejt nirrealizza mal-ewwel il-moment li bdejt tara x'twilit minn ġdid għax qabel ma stajx tara eżatt ma stajx mhux ma ridx ma stajx taf x'inhu jiġri u niftakar kont ċempilt il din il-persuna li ovvjament kienet qalet it-talba tas-salvazzjoni u bdejt nibki u bdejt ngħidilha ma naf x'inhu jiġri. Ma nafx infetaħu ma nafġara, ma stajċ naf nibki. Gloria lil-ġesu. Tela naħseb li born again. U dik ta. Twilet miġdik. Praise the Lord, u bdajt namella ħallik minn praise the Lord. Ejd li xinu jieġri, għax ma nafx xinu jieġri. Għax inti literalment minnek, iddurek. U vera kienet esperienza li kif irrealizzajt. Inti u koll, ġviri kellek u koll ħelsin, ġviri? Iwa. Dil-persuna u koll talbet mija, ku speċa talbet mijaj, unħlis. U bħadġek il-fellowship u koll? Il-ħelsin vera kien serju, I mean, tramet t-dem, t-wajzik, t-sbit. Jesus, wow. U minna mirrealizzajt li, ok, mela vera kont posseduta. Let's go. Eħe, un bat niftakar kont bat message li lek, għax dak iż-żmien konna bil-lockdown. Mela, mela. U għatlek, sorry, għax bdejt nara l-veri ta' għet il-. Għalej, bada jġib lek. Inse, un bat, ovvjament, kuntat jgħajt il-Talex Out Loud. Amen. U ovvjament, labtom skuza xina kont persuna li kont.
taqbat maħħo, il-kajli mill-Matthew, ġifiri. Uniftakar kont bat messiġ il-kajli u kajli sfeċita mamnitni xalle u għal-ħazbitni għana d-dizmin bija. Wow. Issa. Grazie Ġesù. U meta ġejt il-fellowship niftakar ukoll kellek manifestazzjoni kbira tal-Ispirtu Santu fuq. Ġajt in-ħeles. Ġajt in-ħeles, komplejt in-ħeles. Komplejt in-ħeles, għax tant kemm kienet kbira il-possession tal-għadu li it-took time, ovvjament mbagħad tammit. Amen, amen, amen. Tammit fil-lockdown. Amen, amen, amen. U mbagħad kif irrealizzajt li jeżisti Alla. Gloria. No turning back. Le ma jfittilek. No turning back. Alla ħares, żilmu leżhom midejk fuqek. Rebecca, kelma ta' kuraġġ, 1 minute kollox, li dawk kollha qed jaraw tiġa qed tinhom mhux mod, ma l-aħħar kelma hemm nies li huma bħalek, hemm nies li għaddew l-istess weġġat bħal tiegħek, jaħsbu li m'hemmx futur għalihom, jaħsbu li forsi hemm min qalilhom li jekk bil-forsi tibqa' li inti qatt ma tista' tinbidel għax inti twilidtek u qegħdilhom kelma ta' kuraġġ. Jiena dibiss irid ngħid, forsi jekk hemm xi ħadd għandu li kien dubju li Alla ma jeżistix, mhux vera, jeżisti u kif. Għax jiena kont persuna li laqas kien idea ma kelli ġifieri jeżisti, nixtieq ukoll ngħidilkom. Jiena kont persuna li waħda minn dawk li l-verità m'għandhomx nista' ngħid li kont nobot il-River of Love u kont nobot il-pastor u kont ngħid bniedem qari u bniedem hekk. He is not. U mhux biss in-nies ta' madwar huma nies t'Alla, in-nies that they lift you up, they help you u jurek il-verità u l-verità veru teħilsek. Hemm hope, mhux vera li m'hemmx hope, hemm hope. Jiena hemm bdilt mill-lejl għan-nar u naf ċerta li hemm barra hemm ħafna nies li huma bħali fil-passat tiegħi just ejjew. Amen. Tidu tfittxu il-persuni adatti għalikom. Il-verità hija li jew m'hemmx triq tan-nofs. Amen, amen. Jekk inti qed tara dal-programm u jekk inti wieħed minn dawn in-nies li inti tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesù, u x'inhu l-passat tiegħek, Ġesù lest jagħtik ħajja ġdida. Kull m'għandek tagħmel huwa tkun umli. Uri naqra u miltaq quddiem il-mulej, l-mulej jien għaddi ma nafhomx dawn l-affarijiet, ma nixtieq insir naf. Nixtieq insir naf lilek, nixtieq inkun ikolli inkontru miegħek ħajma bħalma kellha Rebecca u ħafna oħrajn bħala. U Ġesù jisimek. Ġesù jiġi fuqek, jiġi fil-ħajja tiegħek. Qed it-talba warja minn qalbek, qegħdlu Mr. Qaddis, qegħdlu grazzi ta' ibnek Ġesù. Grazzi ta' dan li inti tajtni l-grazzja u mhux kombinazzjoni biex nisma' dan il-klim. Ġesù hija f'ħajti. Nemmen b'qalbi kollha li inti l-iben tal ħaj għandi bżonnok mulej. Nitwalbok fejjaq li qalbi, fejjaq li l-weġat ta' qalbi, fejjaq li l-weġat li jenfruħi u mulej salvani. Kun inti millum il-qoddim is-sit u s-salvatur tiegħi. Imlini mulej bl-imħabba tiegħek, bil-paċi tiegħek u imlini bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Aħsilni minn kull dnub, minn kull ħażen u minn kull teba issa stess mulej. Bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bil-qawwa tad-demm glorius li inti ċarċar tal-ija fuq is-salib tal-Kalvarju. Jiena nemmen li Ġesù huwa l-iben tal-ħaj, li huwa l-mulej, li huwa s-sit, ir-re tar-rejiet, is-sit fuq is-sidin kollha. Illum nagħtik ħajti mulej. Għall-glorja tiegħek missier f'isem Ġesù Kristu. Jekk inti għandek it-talba llum, illum inti salvat. Ħajtek millum il-qudim ħat imbidel għall aħjar u ħat ibda tara d-dawl ta' Kristu f'jiddi fil-ħajja tiegħek. Ibda qra l-Bibja, number one, ibda qra l-Bibja kull jum, aqbad Bibja mhux ixtri l-Bibja, ġib Bibja minn x'imkien. Ibda qra l-Bibja, t-Testament il-ġdid, klim Kristu. It-tieni, tkellem mal-mulej minn qalbek, dak kullu li hemm f'qalbek tkellmu miegħu. It-tielet, ix-xierek, ejja River of Love kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt. U kull nhar ta' ħadd fil-għaxa ta' filgħodu l-ħadd fil-ħodu u s-sibt u l-erba' fis-seba' ta' flgħaxija. Kompli segwu dal program kull jum it-tnejn sal-ħadd. Idħol fuq il-YouTube channel tagħna River of Love Malta. River of Love Malta English Maltese u hemm il-programmi ta' ħabbejtek fuq YouTube hemm ħafna minnhom. U s-saħħaħ imtela bil-kalma tal-Alla. Ġesù għandu pjana l-ħajtek. U jalla il-mulejtek il-grazzja u inti tirċevija biex twettaq il-pjan tal-Alla fil-ħajja tiegħek. Jekk tiġ dal-programm dal-ktieb, skużani, ibad għalih u ribadulek, ħalli tibda tiskopri l-imħabba ta' Ġesù Kristu. Aħna jekk rrid narawkom il-programm li jmiss, Ġesù jħobbok, dak li jagħmel ma' Rebecca u miegħi u ma' eluf oħra madwar Malta u Għawdex u madwar id-dinja. Ġesù lest li jagħmlu fik. U żgur
ħajtek tinbidel għall-aħjar. Grazzi Rebecca, ti grazzi dal-ħodmana, għana, nsalmulkom mezz aħwa, narawkom il-programm imiss. God bless you. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You reign.